F'Salevon fi triq Santa Monica tal-Pietat issiru wirja mill-Assoċjazzjoni tal-Modeling Engineers li tinkludi mal-500 biċċa b'60 minn dawn il-biċċiet sar ikunu għal-kompetizzjoni. Ramon Burġ, il-President ta' din l-Assoċjazzjoni, spjega lin-Net News li din l-esabizzjoni tinkludi ma' 12 sezzjoni li jinkludu modelli tal-avjazzjoni, tal-karozzi, tal-crafts, dioramas, inġinerija, figurini u ferroviji fost oħrajn. Namlu exhibition kull sena tajjeb. U il-membri stess jitlu f'competition. Competition ġifiri mux bejnietom, competition kull model. Aħna il-competition jisir fuq il-model, mux fuq il-persuna, għaxin kalla se jkun hemm ħafna clashes. Din l-assoċjazzjoni la mwafqa mill-1983 u bħala assoċjazzjoni jiltaqgħu darbtejn fix-xahar u regolarment jagħmlu lectures fejn jistiednu esperti kemm lokali u anke internazzjonali. Intant din l-esabizzjoni se tkun miftuħa fis-Salevon mill-15 sa 23 ta' Novembru, mid-9 sa filgħodu sa 8 ta' filgħaxija fil-weekends u fost il-ġimgħa mill-4 ta' wara nofsinhar sa 8 ta' filgħaxija.